B'investiment ta' madwar 12,500 euro sar xogħol ta' tisbieħ fil-klabb tal-Boċċi ta' Ħażebbuċ. F'dan ix-xogħol li sar mid-Dipartiment għax-Xogħlijiet Pubbliċi sar tikħil u żeba mal-faċċata, mal-pitch u fuq il-bejt. Saret ċibka mal-pitch għal sigurtà aħjar u siġġiet sabiex dawk li jsegwu ikunu aktar komdi. Din ir-reġenerazzjoni ġiet inawgurata mill-Ministru l-Infrastruttura Ejjem Borġ li qal kif il-Gvern jinsab kommess li jkompli jinvesti fil-komunitajiet kollha tal-pajjiż. Qal ukoll li l-Gvern se jkompli jaħdem biex l-aqdiet sportivi ikollhom faċilitajiet mill-aqwa. Il-Public Works, Dipartiment li fil-Ministeru tal-Infrastruttura qed diversi disciplini sportivi, jekkux il-go-karts, jekkux football, jekkux hill climb u sports ieħor. Il-President tal-klabb Robert Merċieqa qal kif dan il-proġett kien ta' għajnuna kbira għaliex issa d-dilettanti ta' dan l-isport se jkunu ferm aktar siguri waqt it-taħriġ. Barra li huwa tisbieħ huwa safety għan-nies u issa ġie iktar ta' attrazzjoni bis-seats, iktar ġie klabb li jiġbed in-nies. Dan l-investiment intlaqa tajjeb mad-dilettanti ta' dan l-isport tradizzjonali Malti li fuq wiċċhom der is-sodisfazzjon li sar dan ix-xogħol.